Għalkemm il-qorti kkonfermat li l-poplu Malti wawċi matul dawn l-aħħar snin kien qed jinseraq mill-kontijiet tad-dawl u l-ilma, il-Gvern Laburista ta' Robert Abela mhux se jkun qed jagħti refund lil dawk il-familji li nsterqu minħabba l-mod li bih inħadmu l-kontijiet. Deċiżjoni li qajmet rabja enormi fost numru kbir ta' persuni, inkluż dawk li kkummentaw fuq l-istorja li ġiet ippubblikata mill-midja tal-Partit Laburista fuq il-paġna tagħhom ta' Facebook. Bosta fil-fatt esprimew it-tħassib dwar raġuni għaliex il-Gvern qed jisraqhom dawn il-flus kollha u staqsew meta se jieħdu flushom lura. Persuna partikolari tgħid li b'dak kollu li sar huwa evidenti li saret vendikazzjoni magħhom. Numru kbir ta' individwi kitbu li jridu flushom lura għaliex ilhom għal dawn l-aħħar snin iħallsu kontijiet għoljin li ma jirriflettux il-konsum. B'kummenti oħra jibqgħu jippersistu li huwa dritt tagħhom li jingħataw refund tal-flus żejda illi ħallsu matul is-snin. Persuni oħra ikkummentaw ukoll dwar kif minkejja li investew fis-sistema tal-pannelli, il-kontijiet xorta baqgħu jiġu għolin, turija ċara ta' kemm letteralment qed jiġu misruqin. Intant l-erba' filgħodu Netnews saqsa lid-deputat mexxej Laburista Daniel Mikallef għal l-Gvern Laburista minkejja li tela blajta li se jtejjeb il-ħajja tan-nies qed jibqa' jippersisti milli jagħti refund lil dawk kollha illi nsterqu minn dawn il-kontijiet. B'Mikallef bħalma qalet il-Ministru Mirjam Dalli jerġa' jikkonferma li refund se jingħata biss għas-ser li sar mill-bidu ta' din is-sena u mhux għas-snin ta' qabel. Jekk ver intom iffukati li tejbu ħajt tan-nies, għal xiex qed tibqgħu tippersistu milli tagħtu refund li dawk il-familji kollha li nsterqu mill-konti ta' dawn l-ilma. Kien domanda? Iva. Mela, jekk ħanitkellmu fuq il-kustjoni ta' l-arms, qed nifhem li qed tagħmel referenza wkoll għas-sentenza li dak li ħarġ fil-qorti l-bieraħ. Li ngħatat fil-qorti l-bieraħ. Supposta f'daqsi li l-Gvern huwa kommess anke b'dak imħabbar fil-baġit li għadda li dan il-mekkaniżmu jiġi rivedut u meta jidħol fis-seħħ jibda japplika mill-ewwel ta' Jannar ta' din is-sena. U dawk in-nies li nsteru qabel x'għajġri? Jekk ħanitkellmu fuq min għandu l-aktar għall-qalbu il-konsumatur u kemm taħarqu qalbu għall-konsumatur, jekk hemm gvern li dejjem wieżen il-konsumatur kien Gvern Laburista. Minkejja domandi persistenti li għamilna id-deputat mexxej Laburista baqa' jaħrab il-mistoqsijiet ta' Netnews. Jienet li għaxiex mux ħatibqaw ta' refund. Mit-2013 sal-lum, ma jġiblix il-mistoqsija. Nixtieq u jġib il-mistoqsija kjoġbok. Ma jġibniex. L-aħbarijiet semmejtu diversi riformi li għamel il-Gvern Laburista f'dawn il-mitjum. Għal darboħra irġajna tlabna sabiex ninataw tweġiba għal mistoqsija li għamilna, iżda Daniel Mikallef baqa' siket dwar din it-tema kontroversjali. Nixtieq tweġibni jekk jogħġbok għax qed tibqgħu tippersistu meta tagħtu dar refund għax ma weġibniex, ma nasibx weġibni. Le, semmejt ħafna affarijiet oħra ma rispondejtx il-mistoqsija. Għax qed tibqgħu m'għandix risposta. Ġax mhux ħatagħtu refund. Weġibtek u ma weġibniex. Qed tibqa' taħrab mill-mistoqsija tiegħi. Grazzi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech min-naħa tiegħu qed jibqa' jinsisti li s-serq mill-kontijiet tad-dawl u l-ilma għandu jaf immedjatament u dak li nsteraq matul is-snin għandu jingħata kollu lura mill-iktar fis.